Grazzi. La titkellim xax ħadd li jifek ma jisma. La titmasħan xax skur li ħadd ma jdik raġun. Toċ titbaqbaq għax titlalek il-pressjoni u zon fommok siket jek ma triċ jodduk miġnun. La titkellim xek għandek għajnek edha tokrok u jek rajt ix-xjate nara qis li ma rajt xejn. Kull ma qalulek qis li żommu mistur f'qalbek u insa kollox jek tittibqa' fuq l-idejn. La titkellim xek ta' bil-ħaq tittibżal ġildek u tissugrax biex il-ħażin ma jmurx għallar. Oqgħod attent li ma tmurx taqaf xi nasba bil-ħaq tinsix li anke tfal jikxfu l-awwar. La titkellimx hekk minn tiċċert li ser titwemmen u tistrajkjax bil-ġuħ għax ħalqhom jom fix-xejn. Għal xejn tolli leħnek biex tinstema' titqansax xejn ħadd ma jrid jaf mill-kbir saż-żgħir. Ċensurati, wensurosi ċensurati, eremiti u eżiljati, għadhom jitsaw minn xi ħakem komunist. Ċensurati, wensurosi ċensurati, minġu fommhom ikkalzrati, għadhom jemnu illi sidhom terrorist. La titkellimx għax Alla jbierek kulħadd taref, jekk taf turix li taf għax iwaqqgħu kaċċajt u toqgħodx tazzarda tieħu l-palju ma' xi ġenju u taf tal-ħadd li ma jġibekx darek mal-ħajt. La titkellimx għax anke l-ħajt għandu widintu u tindaħalx bla bżonn għax jgħidu kemm minn tost. Jekk tlissen kelma għandu mnejn, tqajjem rewwixta, razzan il-sienek għax mal-art titlef il-gost. Ċensurati, wensurosi ċensurati, eremiti u eżiljati, għadhom jibżgħu minn xi ħakem komunist. Ċensurati, wensurosi ċensurati, minġu fommhom ikkalzrati, għadhom jemnu illi sidhom terrorist. La titkellim jekk għadek tibżam il-fatati, jiskur ma tajt li ma jmurx jisloq xi sikret, li rajt ma rajt u smajt ma smajt xaġek jaqbillek, isma' bil-port emmen jekk trid użomm bil-kwiet. Ċensurati, wensurosi ċensurati, eremiti u eżiljati, għadhom jibżgħu minn xi ħakem komunist. Ċensurati, wensurosi ċensurati, minġu fommhom ikkalzrati, għadhom jemnu illi sidhom terrorist.